Jena l-inħedġu ċinnis u għali jużawum, jibżaw għalihom, għazza għora kollox kollox u flus enormi, u jgħamlu reħi rużu li jistaw minnom. Il-kura primarja ħana dejjem konna najdu li tinduna b'marda kmieni u importanti biex issalva mhux biss l-ispejjiż ta' tabeta dal-pajjiż, imma qed tal-irti għall-pazjent biex joqgħod attent li jagħmel dak li jrid jagħmel ħalli jirranġa sitwazzjoni, mhux ħalliha tiggrava ma tinduna. Beda jkun tartu is. Din hija l-iskop ta' hawnhekk ta' dal-clinics li wieħed jużhom ħalli kemm jista' jkun iżhom kontroll fuq saħħtu.